Id-dialogu ekumeniku isseħħ fuq diversi livelli. Illum se nitkellem fuq xi wħud minnhom. Id-dialogu ekumeniku b'mod formali isseħħ fuq livell teoloġiku. Huma l-esperti, huma t-teoloġi li jitħattu flimkien jiddiskutu fil-fond fuq punti teoloġiċi fini fejn hemm nuqqas taqbil. Dan huwa dialogu ekumeniku ristrett għal ftit min nies li iva jagħmlu snin twal jiltaqgħu sena wara l-oħra fuq livell formali. Hemm dialogu li beda iktar minn 50 sena ilu bejn il-Knisja Kattolika u il-Knisja Luterana. Hemm dialogu ieħor li beda ftit ta' żmien wara bejn il-Knisja Kattolika u il-Church of England, jiġifieri l-Anglikani. U bagħad iktar tard beda id-dialogu wkoll mal-Knejjes Ortodossi. Dan erġenit huwa dialogu teoloġiku, huwa dialogu tal-esperti. U nistudjaw flimkien għaliex seħħet il-firda jekk kienx kwistjoni ta' dottrina differenti jew f'xi każi kif qegħdin niskopru ta' interpretazzjoni. Jiġifieri konna qegħdin ngħidu l-istess ħaġa b'modi differenti għal ħafna sekli u ħsibna li konna mifrudin, meta fil-fatt konna maqudin. Però ma hemm aspetti oħrajn li jinvolvu iktar approfondiment li wieħed jidħol iktar fil-fond fid-dialogu teoloġiku. Imma mbagħad hemm dialogu ekumeniku ieħor li huwa iktar bażiku li tista' tagħmlu int ukoll. Dan insejħulu id-dialogu tal-ħajja. Il-fatt li inti taħdem ma' xi ħadd jew toqgħod qrib xi ħadd jew wieħed mill-ġirien tiegħek jinserta membru ta' knisja oħra. Ikun membru ta' xi knisja ortodossa. Pereżempju jkun mill-Knisja Serba Ortodossa, jew Rumen Ortodoss, jew Grik Ortodoss, jew Russu Ortodoss, jew Kopt Ortodoss. U inti tinteressa ruħek f'dak li għaddej minnu. Id-dialogu tal-ħajja mhuwiex dialogu teoloġiku, bħalma semmejt qabel, huwa dialogu li inti tiskopri li ħajċelebraw festa li jiċċelebraw f'data differenti minna l-Kattoliċi, il-festa tal-Eid jew il-festa ta' Pentekoste. Jew inti id-dialogu tal-ħajja jiġi għax inti taf li huwa marit dan ħuk Ortodoss jew minn knisja oħra, Luteran, jew Knisja Evanġelika, jew mill-Church of England, jew Methodist. U inti tinteressa ruħek kif inhi saħtek, jew xatt mill-familja tiegħu. Id-dialogu tal-ħajja. Għax inti qed turih imħabbet u qed turih interess hemmhekk inti qed ukoll tpoġġi s-sisien għad-dialogu ekumeniku ta' bejn il-knejjes. Tgħidli jien possibbli nista' nagħmel dan iva, għax inti qed tinteressa ruħek qed turi maħabba u interess f'ħuk li huwa membru ta' knisja oħra. Dan ukoll huwa dialogu ekumeniku.